Nsellmilkom. Dal-blok, it jaslilkom ftit biss ġranet qabel il-miliet. Pero fil-finanzi xogħol irid ikompli. Sew f'pajjiżna u wkoll fl-Unjoni Ewropea. Jien għadni kemm wasalt minn Brussell wara jumejn twal inkluż lil-jieli li nkomplejna ninnegozjaw biex naslu fl-aħħar fi qbil li fil-fatt wasalna għalih qbil diffiċli ħafna dwar l-Unjoni Bankarja. Suġġett kompless ħafna, però li għan tiegħu u illi jissalvagwardja lid-depozitanti, jissalvagwardja wkoll it-taxpayer għaliex fil-passat reċenti meta fallew dan il-banek waslu fil-preċipizzju kellu jidħol il-gvern miljuni u biljuni kbar ta' euros li ġabhom mit-taxxi illi ħoloq djun kbar u mbagħad għal pajjiżi li mbagħad waqsu fi kriżi kbira. Biss insemmi l-Irlanda u pajjiżi oħrajn illi żdidilhom id-djun u tbatija kbira fuq in-nies ta' dak il-pajjiż. Nisperaw li dan ma jsirx, però sa nippreparaw b'din l-Unjoni Bankarja li tfisser li sa jkollna ħafna awtoritajiet, għandna awtoritajiet awtorità li tagħmel is-supervizjoni li tingħaqad ukoll mal-pajjiżi l-awtoritajiet lokali. Għandna wkoll awtorità ta' riżoluzzjoni, jiġifieri meta tasal bank fix-xifer jew wasal ikun fallut, tittieħu d-deċiżjoni jekk nġettjaw miljuni kbar f'dan il-bank biex insalvawh minn fondi li nkunu preparajna apposta għalih, jew inkella mbagħad ikollu tieħu d-deċiżjoni li jfalli u allura it-tabija biex ngħidu hekk iħallas għaliha il-shareholder. Imma wkoll imbagħad irid ikun hemm kumpens għad-depożitanti. Dan da xogħol kollu jirrikjedi fondi kbar, wieħed wara l-ieħor. Tal-aħħar biex ngħidu hekk il-ħajt l-iktar b'saħħtu irid ikun dak il-mekkaniżmu ta' stabilità Ewropea li diġa waqqafna li Malta kontribwiet għalih. Però sa nagħmlu wkoll fondi oħrajn illi anke minn pajjiżna jibda jġemma' għalihom, il-banek iridu jġemmaw għalihom billi jikkontribwixxu lej dan il-fond li fa' xar snin ikun ta' ċertu daqs li jagħmel tajjeb għal problemi. Jekk ma jagħmilx tajjeb hemm pajjiżi oħra li lesti li jselfu u jgħinu lil dal pajjiż li jkun sfortunat b'din il-kriżi bankarja, però għall-inqas naraw illi ma naqgħux fuq il-gvernijat biex imbagħad jagħmlu tajjeb u allura imbagħtu konsegwenzi korra fuq l-ekonomija. Din is-sistema nisperaw illi hija effikaċi għaliex ġiet studjata forsi għad baqa' il-partijiet legali, il-kuntratt li tisir bejn il-gvernijat, dak li jidulu intergovernmental agreement li mbagħad iridu ngħadduh mill-parlamenti nazzjonali inkluż ta' pajjiżna. Fuq dan mbagħad meta jasal il-waqt inkunu nistgħu nagħtukom id-dettalji fuq dan il-blog. Jiena nieħu l-okkażjoni biex nixtieq lilkom u l-familji tagħkom milied ħini. Nsellmilkom.